Fil-mass rally tal-Labour fil-pjazza ta' Raħal Ġdid spikkaw żewġ elementi prinċipali. In-nuqqas ta' deputat mexxej Laburista Chris Fearn u diskors ta' Roberta Bela jitkarrab għal voti biex ma jitlifx ir-raba siġġu fi Brussell b'mod mill-aktar id-disprat. Jew se terġgħu tkunu miegħi fit-8 ta' Ġunju pajjiżna għandu appuntament mad-destin. Se terġgħu tkunu warajja. Ftit qabel id-diskors ta' Bela indirizzat lill-partitarji il-President tal-Labour Ramon Attard illi attakkat il-Partit Nazzjonalista u indirettament l-22 maġistrat illi fl-aħħar ġimgħat insistew li saret frodi elettorali fis-siġġiewi orkestrata mill-Gvern Laburista. Miskom tistħu, mhux ser inħallukom waħidkom. Kelmuni u niddefendikom jien mal-awtoritajiet. Tan fil-waqt illi saħansitra stess dawret il-vot tal-Kunsilli Lokali u tal-Ewropa vot favur Roberta Bela narrativa partiġana li ċekken totalment l-importanza ta' dawn l-elezzjonijiet. Għadu vot b'saħħtu lil Robert Abela għalhekk nhar 8 ta' Ġunju Robert Abela ħaqqu vot b'saħħtu mill-Maltin u l-awċejn kollha. U bebda sorpriża waqt dan ir-rally komplew ibeżżaw lill-Laburisti b'dan il-babaw tal-establishment li ħolqot in-negattività assoluta tal-Labour ta' Roberta Bela u ta' sħabu f'dawn l-aħħar ġimgħat tal-kampanja. Bis-saħħa tal-vot tagħkom aħna niġġieldu kontra l-establishment. Ftakru li vot li mhuwiex se jintefa' għal Partit Laburista huwa vot għall-establishment. Ejnuni! Francisco Atalja, Net News.